Il-kummentatur politiku Dr. Simon Merċieqa staqsa jekk Jason Azzopardi hux vera ta' rigal tal-fidda lir Ray Fenech wara li Azzopardi ġie minn Tel Aviv kamra mħallsa fil-lukanda mill-grupp ta' suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jurgen Fenech. Dr. Merċieqa qal li minn informazzjoni li għandu Ray Fenech ma rċieva l-ebda rigal tal-fidda minn Jason Azzopardi. Jason Azzopardi kien qal li wara li tħallsitlu il-kamra fil-lukanda Hilton ta' Tel Aviv huwa xtara rigal lil ta' Fenech u ħalleh fir-reception tat-torri tal-Hilton. Dr. Merċieqa qal kif Jason Azzopardi se tavvinta din l-istorja għaliex jaf li fir-reception ma jagħtux ir-ċevuti tal-oġġetti li jirċievu. Huwa kompla jgħid kif fir-reception ikun hemm il-ħaddiema u normalment dawn mal-ewwel jibgħatu minnu fih l-oġġett fl-uffiċċju ta' min ikun indirizzat l-oġġett. Jekk il-persuna ma tkunx fl-uffiċċju, il-ħaddiema ta' reception jistaqsu lill-persuna fejn dan ir-rigal jista' jitwassal. Il-kummentatur politiku saħaq li dan ikompli jikkonferma kemm Jason Azzopardi hu giddieb li fakkar ukoll kemm dan il-politiku ta' spiss jitkellem fuq is-saltna tad dritt u l-governanza tajba. Intant il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika, George Hisler, kien xejjen l-iskuża ta' Jason Azzopardi li jirreċiproka il-ħlas tal-kamra f'lukanda f'Tel Aviv mill-grupp Tumas billi xtara rigal tal-fidda lil min ħallaslu l-kamra. Hawnhekk Hisler qal li jekk deputat jingħata rigal u reċiproka b'rigal min-naħa tiegħu dan ma jikkanċellax ir-rigal mogħti lid-deputat.